Il-ġimgħa filgħaxija Fondazzjoni Hela iċċelebrat il-letteratura Maltija permezz attività f'Ġieħ il-Kotba. Permezz ta' din inizjattiva l-Fondazzjoni qiegħda timmira li tiġbor u taqsam l-istejjer u l-esperjenzi tar-rabtin sabiex jiżdied l-għarfien dwar il-kotba bħala oġġett fiżiku kif ukoll bħala esperjenza, filwaqt li tingħata importanza speċjali lil wirt letterarju Malti. Netnews kellem ma' Lien Ellul fejn saħqet dwar l-importanza ta' din l-attività. Fondazzjoni Hela hija entità volontarja illi taħdem biex tressa il-qudiem il-kittieba u allura tilħaq ċertu eċċellenza meta qed taħdem favur il-wirt letterarju tagħna. Il-mira ta' dan il-proġett huwa li jinħoloq sens ta' kurżità għal ktieb u dak kollu li jġib miegħu. Fondazzjoni Hela bħala vuċi rappreżentattiva tas-settur se tmexxi din l-inizjattiva bilan li sservi ta' mudell għal irħula oħra u tixpruna inizjattivi simili anke fuq livell nazzjonali. Netnews kellem ukoll ma' Claire Azzoppardi fejn spjegatilna għaliex il-lingwa Maltija hija tant importanti. L-importanza l-ewwel qabel kollox il-qari. Għaliex inħossu li l-qari mhux qed jiġi promos biżejjed, inħossu li tfal pereżempju m'għandhomx biżejjed kotba f'idejhom, jisu l-qari dejjem marbut biss mal-iskola, imma nħossu li m'għandux ikun hekk. Il-qari jrid ikun fil-ħajja tagħna kuljum il-ħin kollu. Raħal il-letteratura huwa proġett li għal 3 snin ġie mejjun mill-Premju tal-President għall-Kreattività u l-Kunsill Malti għall-Arti fejn lan ewlieni huwa sabiex ikun hawn aktar għarfien dwar il-lingwa Maltija permezz tal-ktieb.